Fil-15 ta' Awwissu, il-Knisja Kattolika tiċċelebra il-Festa ta' Santa Marija bit-tluħ fis-sema tal-Madonna. F'Malta din il-festa tiġi ċelebrata f'7 lokalitajiet li huma il-Mosta, Ħalaxaq, il-Gudja, Ħattart, l-Imqabba, il-Qrendi u r-Rabat Għawdex. Il-Festa ta' Santa Marija bħal maġġoranza tal-festi iċċelebrati tul din is-sena ġiet wara nuqqas ta' sentejn minħabba il-pandemija. It-tnejn filgħodu għanjużar waħda mill-lokalitajiet li fiha qed tkun iċċelebrata din il-festa, il-Mosta. Qabel il-Qudies Pontifikali fid-9:09 ta' filgħodu tkellimna ma' diversi persuni li kienu ħdej rotunda li qalulna xi tfisser għalihom il-festa ta' Santa Marija. Ta' Santa Marija l-ewwel hija festa kmandata li għatta fajt tal-Knisja, imma obba daqsxejn xala ma ninsa nintaqgħu mal-ħbieb hawnhekk u mal-familja flaxija hawnhekk. Imma festa kbira għal Maltin kollha. Ngawdu l-festa kemm nistgħu biex it-tluħ tal-Madonna fis-sema napprezzaw. Santu ħaġa il-konvoju li nagħmlu l-festa tiegħu kull sena. Għandna ħafna festi Malta, naħseb l-aqwa żmien tax-xadda ġa Malta u ħafna nies jiċċelebraw. Bolija x'jemminaw għanda 86 u dejjem nirringrazzjuha il-Madonna jien. Nħobbuha ħafna u dejjem nixtiequha dejjem issir kull darba. Kollha xew għax aħna mossejnu. Il-festa Santa Marija sabiħ kummerċ u wieħed jifraħ naqra. Oħrajn qalulna kif din is-sena kien hemm aktar stennija għaliha wara żewġ tisjuf mingħajra minħabba l-imxija tal-COVID-19. Jien għalija rajta n-nies ħarġu kontributu ħafna. Kraw in-nies hawnhekk għandna ġimgħa sieħa minn 10 ta' Awwissu għaddejjin. Għalija tlifna nisperaw li bdejna u nkomplu kif konna qabel. Aċċettati issa xi jidda 3 snin. In-nies li tkellimna magħhom fakru wkoll li l-festa fil-Mosta qed issir wara l-esplużjoni li saret f'Kamra tan-Nar f'din il-lokalità f'Ġunju li għadda. Fortunatament kif qalulna il-Mostin, Santa Marija daħlet għal 11 persuna li kienu fil-Kamra tan-Nar li kollha salvaw minn dik li setet kienet traċedja.